Il-Partit Nazzjonalista qed ikompli jivvinta u jqarraq fuq il-kwistjoni tal-Kunsill Lokali ta' Ħararaw. Dan kif permezz ta' Net News ħoloq fake news oħra fuq x'qal il-President ta' Żgħażagħ Laburisti Jorvin Buġejja waqt il-programm Insights fuq l-Istazzjon Nazzjonali fejn kienet jiddibatti mas-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Charles Bonello. Buġejja qal li fis-snin li għaddew il-Partit Nazzjonalista ipprova iċaħħad id-dritt tan-nies milli jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli minħabba li ma kellux biżżejjed kandidati. Bonello nesa li f'diversi ċirkostanzi l-Partit Nazzjonalista kellu problemi biex isib il-kandidati għal dawn l-elezzjonijiet. Fi żvilupp ieħor il-Partit Nazzjonalista kompla bil-kampanja ta' għerq fil-kwistjoni ta' Ħararaw meta fi stqarrija qal il-Kunsillieri Laburisti ma qablux li ssir investigazzjoni mill-Awditur Ġenerali dwar l-abbużi u t-taħwit li sar taħt it-tmexxija ta' Helen Gawċi. Fir-realtà l-maġġoranza l-Kunsilliera f'Ħararaw approvaw it-talba li ssir investigazzjoni konġunta mill-Awditur Ġenerali u d-Diviżjoni tal-Gvern Lokali. Fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq li l-Partit Nazzjonalista għandu jirrispetta r-rieda tal-maġġoranza b'rispett lid-demokrazija waqt li utenna li ma seraq ebda kunsill.